Studju tal-Kummissjoni Nazzjonali għal Promozzjoni tal-Ugwaljanza jitfa' dawl fuq realtajiet soċjali li ġabet il-pandemija fosthom l-inugwaljanzi bejn is-sessi. Fil-fatt bejn Ġunju u Lulju tas-sena l-oħra rdoppja n-numru ta' nisa illi jagħmlu 13-il sija jew aktar jieħdu ħsieb lil uliedhom. Fl-istħarriġ irriżulta li 63% tan-nisa wieġbu li jieħdu ħsieb lil uliedhom għal kontra tas-60.7% li huma rġiel. Id-differenza bejn l-irġiel u n-nisa ħarġet ukoll meta l-istħarriġ staqsa dwar is-sigħat li żdiedu għax-xogħol tad-dar. Hawnhekk kien hawn 58.4% tan-nisa li wieġbu iva kontra il-55.2% tal-irġiel illi wieġbu fl-alternattiv. Iż-żieda fix-xogħol tal-iskola kienet piż ieħor illi refgħuh aktar in-nisa mill-irġiel, hawnhekk kien hemm differenza ta' 16%. L-istudju wara wkoll li 52.8% ta' dawk li wieġbu illi rrappurtaw tnaqqis fil-ħin iddedikat għal kura personali kienu ommijiet bit-tfal ta' 15-il sena jew anqas kontra is-36.8% tal-missirijiet. Il-Kummissjoni għal Promozzjoni tal-Ugwaljanza saħqet ukoll li aktar nisa ħassew illi responsabbiltajiet domestiċi ma kinux maqsuma b'mod ugwali ma' sieħeb tagħhom meta mqabbla ma' dawk l-irġiel illi wieġbu. Il-Kummissarju għal Promozzjoni tal-Ugwaljanza Rini Lajvera qalet illi matul il-pandemija kien hemm bosta inċentivi biex wieħed jaħdem mid-dar, iżda saħqet li ċertu xogħlijiet mid-dar għadhom marbuta man-nisa. Il-mentalità stereotipata li għandna. Illi għadna nemnu illi ċertu xogħol huwa tal-nisa u dak jibqa' tan-nisa. Avolja hemm it-tnejn il-mara u r-raġel u forsi partners oħra fid-dar, xorta il-main carer ħadet ir-responsabbiltà, ġarret iktar responsabbiltà kien hemm min żied irġiel, to be fair. Imma l-ikbar xogħol, l-ikbar ħin, li żied ħin għamlitu il-mara.